Kundizzjonijiet, drittijiet u xogħol. Din hija t-tema ta' kampanja li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed iniedi sabiex jiġu studjati u titieħed azzjoni dwar il-problemi li jeżistu fid-dinja tax-xogħol f'pajjiżna bil-għan li jiġu indirizzati għal ġid tal-impjegati u min ħaddimhom. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati Ivan Castillo, Graziella Tartprevi u Darren Karabot intqal kif il-Gvern Laburista l-diversi xhur naqas milli indirizza l-problema li qed iħabbtu wiċċhom magħhom dawk imsejħa bħala platform workers bħal xufiera tat-taxi, carers u xufiera tad-deliveries tal-ikel, fejn ġie spjegat li dawn qed jaħdmu fuq bażi ta' skjavitu moderna. Ta' minkejja li għal 3 snin il-Gvern kellu fidejh liġi introdotta mill-Unjoni Ewropea, liġi li suppost kellha tidħol fis-seħħ pajjiżna f'Awwissu ta' din is-sena. Għalaqstant Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħmel numru ta' laqat matul dan ix-xahar sabiex jiġu identifikati l-bżonnijiet ħalli tittejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema. Ħankunu qegħdin immorru aħna għand dawn il-social partners, għand dawn l-NGOs, għax irridu nifmu illi dak li irridu nniedu aħna irrid jiġi minn għandkom għal għandna. Sabiex intom ukoll tkunu parti integru tat-tibdil illi hemm bżonn. Il-deputat Darren Karabot sostna li l-Partit Nazzjonalista jrid jiffoka fuq 3 punti partikolari fosthom li tribunal industrijali jkun aktar autonomu li jiġu mħarsa u msaħħa numru ta' liġijiet kif ukoll li jiġu aġġornati r-regolamenti u l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Aħna meta qegħdin nitolbu għal dritt, id-dritt irriduh illum u ma rridux nistennew jekk hemm terminu nżommu miegħu. Għaliex dan kollu jekk aħna qegħdin nonqsu mill-inħarsu drittijiet tal-ħaddiem u ta' min iħaddem, qegħdin nonqsu u qed nolqtu il-ħajjiet. U insista li l-Gvern Laburista mara l-kwantità meta l-Partit Nazzjonalista jrid li x-xogħol ikollu kwalità li tissarraf fi kwalità l-ħajja li tixraq lil familji Maltin u Għawċin. Minnaħa tagħha deputat Graziella Tartprevi saħqet li kulħadd għandu dritt għax-xogħol b'kundizzjonijiet ta' kwalità u dinjetużi. Hija insistiet li l-Partit Nazzjonalista jrid li kulħadd ikollu pagi ġusti, ħinijiet tax-xogħol adegwati u ambjent sigur. Ispjegati li qed ngħixu f'pajjiż fejn fost oħrajn Maltin u barranin qed jiġu sfruttati buħud jiġu importati f'pajjiżna bil-weda ta' xogħol dinjetuż sabiex sussekwentament jispiċċaw sfruttati fil-prostituzzjoni. Laqstant appellat għal bżonn imminenti ta' ċertezza u stabilità fis-settur. Aħna nisqu li d-dinjità tal-ħaddiema kif ukoll ir-reputazzjoni ta' min iħaddem hija priorità għalina. Dawn iridu jiġu salvagwardjati u fil-waqt li id-drittijiet għandhom jiġu imħarsa, aħna nisqu li għandhom jiġu imsaħħa. Kull min jixtieq jagħti suġġerimenti dwar dan il-qasam huwa mħeġġeġ javviċina lill-Partit Nazzjonalista sabiex flimkien jitfassal pjan għal kwalità ta' ħajja aħjar għal ħaddiema u l-familji tagħhom.